Għadhom maħrubin il-persuni li matul il-lejl ta' bejn it-3 u l-4 wettqu serqa mill-ispiżerija St. Publius Pharmacy fit-triq il-Mirature fil-Florjana. Mill-ewwel indikazzjonijiet mill-Pulizija ġie konfermat ma' Net News li sa issa nstab l-insterqu ammont ta' flus kontanti, iżda mhux qed ikun esklus li ttieħdu xi oġġetti oħra mill-ispiżerija. Il-Pulizija qalulna li l-ħallel jew ħallelin daħlu minn tieqa fil-ġemp tal-ispiżerija li tinsab fit-triq l-Isqof Mauro Caruana. Dan l-istazzjon jista' jikkonferma li waqt il-ħin tas-serqa ma kien hemm ħadd fil-proprjetà. Il-Pulizija għadha tinvestiga dan il-każ u minn kmieni filgħodu fil-post kien hemm il-membri mit-tim tal-forensika li ħadu marki ta' swaba u evidenza oħra li setat tiġi elevata mill-post. L-istħarriġ dwar il-każ għadu għaddej fejn mhux esklus li l-Pulizija tuża kameras tas-sigurtà li hemm fil-viġilanzi sabiex jinqabdu il-ħallelin.